L-intervista ser tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għall aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Antonello Belleselmilkom u jilqakom għat minn program mis-sensiela l-intervista. Illum nixtieq nibda l-program billi ngħid grazzi lilkom illi ta' kull ġimgħa qegħdin issegwu din l-produzzjoni li qed nittama illi qed toġobkom u li fuq kollox tilħaq lan illi għalih in-netwerk ta' Antonello Sports Vlog għażel illi jibda appuntu dan il-programm. Vera li qed ħafna ħin imma min-naħa tiegħi għall-inqas nista' ngħid illi r-riżultati huma sodisfaċenti u sew fil-livell ta' mistednin kif ukoll anki fil-livell ta' produzzjoni. Il-kompetizzjoni li għamilna l-ġimgħa li għaddiet ma ntrebħitx, fil-fatt il-ġimgħa li għaddiet saqsejnikom ir-riżultat eżatt tal-logħba Milan-Inter. L-Inter rebħu 3-0 iżda ħadd ma għata r-riżultat eżatt. Għaldaqstant, iċ-ċappetta li ġiet ġentilment offruta lilna minn wieħed mill-sponsors tagħna, Lily's Health and Beauty, baqgħet għandna iżda din il-ġimgħa se ntukom iċ-ċans li terġgħu tirbħuha. Għaldaqstant nistidinkom biex tkomplu segwu l-programm għaliex matul il-programm ukoll sejrin noħorġu il-domanda li tridu tirrispondu għalija biex titlu biċ-ċans li tirbħu dina ċappetta sabiħa ġentilment offruta lilna minn Lily's Health and Beauty. Niġu issa l-programm tal-lum. Illum ser nitkellmu fuq il-futbol Ingliż, ser nitkellmu fuq il-Premier League u ser nitkellmu fuq il-logħba bejn Chelsea u Manchester United li ħadd intlaq nhar il-ħadd li ġej fil-5:30 ġewwa Stamford Bridge f'Londra. Il-mistednin li għandi illum f'dan il-programm huma Richard Micallef, partitarju ta' Chelsea, u Andrej Xiberras, partitarju ta' Manchester United, illi żgur mhux forsi ser ikollhom ħafna xi jgħidu fuq is-sitwazzjoni sew tat-tim rispettiv tagħhom kif ukoll fuq dina il-logħba li ser ikollna nhar il-ħadd li ġej. Naħseb illi aħjar jekk nifqu mill-introduzzjonijiet u nibdew l-intervista ħalli naraw ftit Richard u Andrej x'għandhom xi jgħidulna fuq id-domandi li ser insaqsihom. Richard, merħba fuq l-intervista u grazzi tal-li aċċettajt li tattendi għal dan il-programm. Grazzi lilek tal-istedina. Qabel xejn xtaqt nisma' ftit minn għandek fuq il-bidla teknika li saret ftit tal-ġimgħa ilu fejn Frank Lampard ġie mkeċċi mill-manager Thomas Tuchel jieħu post l-ex bandiera tal-Blues. Taħseb li Lampard ġie mogħti biżżejjed ċans biex jesprimi l-idejat tiegħu fl-iskwadra? Lampard beda sena staġun u nofsilu kien u bażikament tista' taqsama kważi fit-tlieta l-avventura tiegħu bħala manager ta' Chelsea. Kien hemm il-bidu tal-istaġun li għadda qabel il-pandemija. Kien hemm it-tieni partu waqaf wara waqt il-pandemija u issa l-istaġun il-ġdid. L-istaġun ieħor Lampard kellu l-iżvantaġġ li kien hemm dik it-transfer ban. Plus li mhux biss li kellu transfer ban illi imma tilef ukoll lil Hazard li fl-opinjoni tiegħi kien laqwa plejer tal-Premiership, mhux laqwa plejer tal-Chelsea, kien laqwa plejer tal-Premiership. U pratikament ġejna mingħajr match winner. Difett li għadna għaddejjin bih sal-lum. M'hemmx il-plejer li jinnafra tal-sistema ma taħdimx da jaqba kif kien jagħmel Hazard jaqbad jaqbiju sistemi, jaqbiju kollox jaqbad il-ballun jaqbad il-plejers u jiskorja. Is-sena kienet differenti ħafna għax il-Chelsea filli naħseb huma fost it-timijiet li iktar nefqu flus l-Ewropa. Biss min jaħdem ma' Abramovich jaf li disa darbiet minn 10 tik il-players u tik il-flus li trid, imma you have to deliver u you have to deliver instantly.
Lampard, sfortunatament, għal raġunijiet li jiena ma tantx nista' nifhem u ma tantx naf. Ma ġarax it-tim ma klikjax is-sena, żgur l-effett li qed tilab quddiem ground void. Meta tara r-riżultati ta' dis-sena, l-United ma nafx ma minn qalaw sitta. Il-Liverpool tilfu għandikum sebba bħalissa qed ninsaq. Tilfu seba' b'xejn mal Aston Villa. Tilfu seba' b'xejn mal Aston Villa. Jien Kamila ħaj għandi 61 sena qatt ma Asbina tlaqwa tim tad-dinja Liverpool ma qalb seba'. Jiġifieri huwa kampjonat very partikolari ħafna. Lampard għal flus li ġie moti fajnejn Abramovich ma deliverjax. U kulħadd jaf x'jiġri mill-managers ta' Chelsea meta ma jiddeliverjawx hemm triq waħda biss li hija li Abramovich qabbek il-bib ta' barra. Li nistgħu ngħidu bħala supporters ta' Chelsea dispjaċew tal-mew ta' Lampard kieku waqqana Fourth Division, xorta jibqa' eroj tagħna għal dejjem. Imma u jiddispjaċik ħafna bħala supporter ta' Chelsea ta' żmien ilu. Ħaġa li sta tgħid is-sistema ta' Abramovich li biddel il-managers taħdem. Mhux kulħadd jaqbel magħha, inkluż jiena kien hemm ċertu managers li żgur kont intihom iktar ħin jiena fosthom Lampard. Is-sistema ħadmet. Kemm ilu ġie Abramovich l-iktar tim li kellu suċċess l-Ingilterra bħala trophies kienu Chelsea. Ġifieri m'għandux ovvjament ħanajdu hekk. Huwa owner barrani, bħal owners barranin kollha u m'għandhomx dak il-feeling la għall-klabb ħossa jiena u laqqas għall-players. They want success. Issa, hekk inti tingħata l-flus. U ma ġibx li jrid l-owner waħdem kif għatlek il-bib ta' barra. Grazzi, Richard. Andrej, nilqek qabel xejn fuq dan il-programm. Manchester United jinsabu fit-tieni post attwalment fil-Premier League fil-waqt li għadhom fl-FA Cup u fil-UEFA Europa League. Temmen li din is-sena tistgħu tirbħu almenu waħda miż-żewġ tazzi li għadkom qed tikkontestaw għalihom? Mela l-ewwel ħaġa nirringrazzjak ta' din l-istedina, Antonella. Mela, kif qed inti għadna f'żewġ kompetizzjonijiet, jien nara ovvjament hemm chances li navvanzaw iktar fl-Europa League. Kif taf għadna ġejja mill-prestazzjoni tajba ħafna kontra Real Sociedad. Skor kbir ta' 4-0. Kellna wkoll xi 4 players neqsin mit-titolari. U dak ovvjament jibqa' jmexxi pożittiv ġifieri. U fil-kampjonat kif qed inti ifhimni is-City huma City, winning mentality, għandhom skwadra kbira laqgħu kox tad-dinja lija. U ovvjament naħseb li baxar punti vantaġġ naħseb li għandhom ġewwa sew. Richard, kemm taħseb illi hija għażla għaqlija min-naħa ta' Chelsea li jibbażaw it-tim fuq diversi żgħażagħ fosthom Mason Mount, Tammy Abraham, Christian Pulisic u Timo Werner fost l-oħrajn? Jiena nemmen li mhux kwestjoni ta' żmien u mhux nemmen u mhux minn fejn ġew. X'id-deliverjaw. Jekk jiena kellek tagħti il-punti, Mount inti easy 9 minn 10. Abraham ħafna supporters ta' Chelsea ma jaqblux miegħi jiena għalija mhux striker tal-Premier League assolutament. Vera, skorja imma jekk tara l-goals, skorja rari kien deċiżiv. Ma narax li jidħol in time fil-kaxxa, insomma. Reece James jekk kien kelli intih skor intih 7. Pulisic kien mweġġa mill-le diffiċli ma kienx hemm dik il-kontinwità. Werner kieku din l-intervista għamiltieli fil-bidu tal-istaġun jew konna ngħidlek nisa 10 minn 10 intih. Laqgħa waħda dal-pobru tifel. Ma nafx il-modhom fi ġralu. Qed jilgħab qed jikkontribwixxi u hopefully daħan ngħidu hekk plejer ma jsirx ħażin jgħaddi minn perjodu fejn Werner għandu ċertifikat mill-Ġermanja u wera fl-ewwel logħbiet tal-istaġun anke fil-logħbiet tibsin li kapaċi jilgħab. Hope for the best. Imma iva, il-supporters inna ħafna neqirdu li players tal-Akkademja ma jingħatawx ċans, nid-darba nagħtaw ċans tajjeb, nixtieq anzi jiena in partikolari nara l-Blake Gilmore jingħata ħafna iktar spazju għax fl-opinjoni tiegħi huwa plejer futur kbir.
Ilab u irbaħ fil-kompetizzjoni organizzata mill-programm L-Intervista. Id-domanda li serin insaqsukom din il-ġimgħa hija kif taħsbu li ser tispiċċa l-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej bejn Chelsea u Manchester United. Ħalli t-tweġiba tiegħek fis-sezzjoni tal-kummenti li hawn taħt dan il-video u jekk taqta' riżultat inti tiġi biċ-ċans li tirbaħ ċappetta ġentilment offruta lilna minn Lily's Health and Beauty. Mela, wara li rajna wkoll id-domanda li ser ikollna l-kompetizzjoni abbinata mal-programm tal-lum tal-intervista, kompetizzjoni ġentilment offruta lilna minn Lily's Health and Beauty, inkomplu t-tieni parti tal-programm fejn illum qegħdin nitkellmu fuq il-logħba Chelsea u Manchester United flimkien ma' Richard Mikallef u Andrej Xiberras. Andrej, ħaniġi għalik issa. Bla dubju li l-iktar plejer li qed jispikka fit-tim ta' Manchester United huwa Bruno Fernandes li qed ikun ħafna deċiżiv ukoll bil-gols qed jiskurja. Xtaqna nieħdu xi ftit kummenti minn ħatijak fuq dan għall-midfielder Portugiż. Mela, kif qed tajt inti il-laqam tiegħu il-Magnifico, bħalissa skorja l-bieraħ 22 gowl tiegħu mal-United, apparti minn hekk 13 l-assist, ġifieri daw huma rekord is-soltu narawhom sinonimi ma' attakkanti. Prolifiċi bħal Messi per eżempju, ovvjament Cristiano Ronaldo. Però Fernandes qed ifakkarni wkoll fi plejer bħal Lampard li kien jiġi wara l-ponot, xogħlu at the right time, in the right space u ovvjament taf inti isib dak il-ballum il-winning goal. U qed nara il-Fernandes ukoll għandu dak is-similarità miegħu. Kif qed tajt inti huwa plejer li kull milu sena magħna, hekk mister żbalx fi 33 gowl skurja, ġifieri eċċezzjonali u ma nistgħux ngergru fuq qed il-ħaġa. Jiena però qed nara diversi artikli Andre fejn qed jipparagunaw il-Fernandes saħansitra ma' ħansejjaħlu hekk mostru sagru tal-istorja tal-United bħal Eric Cantona. Inti qed tara li forsi qegħdin jaġlu f'dal paraguni jew li huma irrelevanti minħabba l-fatt li Fernandes huwa midfielder u Cantona huwa attakkant? Ħanajdlek bħala comparison li saħħaħ il-winning mentality iva, però Cantona kien il-bniedem naħseb jiena instrumentali li biddel il-filosofija u l-mentalità tal-United. Ħafna l-Sir Alex Ferguson biex jiżviluppa dan. Ferguson min-naħa tiegħu ra dat talent fil-bidu li kien mal-Leeds ovvjament kien għadu kemm jerbaħ il-kampjonat. U Cantona ovvjament ta' ħafna. Jien ma naħsibx li huwa fair ukoll li tikkompara il-Cantona ma' Fernandes. Waħda mir-raġunijiet ukoll fimni Cantona kellu players avversarji iktar ta' klassi mondjali. Llum il-ġurnata ċertu players jiddispeċina ma domx jesistu, ġifieri fosthom jekk insemmu anka l-istess Lampard. Qed tifhem ta' żminijiet m'hawnx bħalu u speċjalment iż-żmien ta' Cantona kien hemm ħafna players ta' kwalità fosthom Ryan Giggs, Paul Scholes, Keane, eċċetera, eċċetera. Ġifieri naqra da. Però bħala mentalità iva, bħala mentalità naħseb jixfu. Richard, domanda oħra li xtaqt insaqsik Thomas Tuchel. Inti temmen li jista' jkun il-bniedem li jerġa' iġib tazza fi Stamford Bridge? Nispera ovvjament da mhux se jkompli mar-regola. Huwa coach ta' esperjenza kbira kif għad impressjonanti. Ovvjament f'kampjonat jien iktar nara s-suċċess li għamel ġewwa l-Ġermanja milli mal-PSG għax mal-PSG jekk immur jien wkoll is-serja. Missu għol ta' min jiftakar li wassal l-team final ta' Champions League. L-isperanzi ħanajdu hekk, il-managers mhux faċli meta il-manager f'nofs staġun, għax ovvjament il-managers it-tajbin kollha jkunu okkupati b'nadi oħra. Min li kien hemm available la Abramovich insista li ssir il-bidla, naħseb hu kien l-aħjar. U nerġa' ngħid, għandu huwa coach ta' esperjenza, huwa coach konfrontalist, rajna x'ġara il-weekend li għadda, s-sibt li għadda ma' Kalmazino Doj.
li daħlu fil-half time u mhux biss li qalaw li umiljazzjoni kbira għall-plejer, imma mbagħad wara fl-intervista ikkritikaħ pubblikament. Għandu din il-fama nisperaw illi ma jaqlibx id-dinja ta' taħt fuq da żmien il-plejers kemm Andrej kombinazzjoni ma ċem dik il-lealtà anke mill-plejers li jiġu mill-akkademja u dejjem iħossuhom biex immur fuq l-aqwa nġib eżempju bl-aqwa manager li kemm fil-Premiership li kien Sir Alex Ferguson kien famuż għal kemm kien jgħajjat u jsabbat u jwatta b'affarijiet fid-dressing room illum dik is-sistema ma' tip ta' players li hawn ma tistax biex tikkontrollhom hekk. Nispera li il-players jifhmu jipprova fejn qed jipprova jasal il-coach. Mela l-aħħar domanda qabel ma mmorru għal break ta' pubbliċità u ħaniġu ftit tal-logħba tal-ħadd li ġej issa. Naħseb illi sew Richard u sew int Andrej naqblu illi kif qegħdin l-affarijiet s'issa din l-isfida hija biss konfront dirett tal-post fiż-żona UEFA Champions League anke minħabba l-fatt illi naqra diffiċli li faċċa dak ix-xi ħadd li jista' jwaqqaf il-mixja trionfali ta' Manchester City. X'taħsbu? United forsi qegħdin 10 punti jista' jiġri miraklu ma nothing short minn miraklu se jista' l-City jitilfu. Inti jara fil-fatt qed ilħares lejn il-klassifika waqt li qed nitkellem. Issa għandek qisu 600 għax tista' tasal sa l-Everton li għandhom partita inqas bil-partita kieku jirbħu il-partita li għandhom in-hand jitilgħu 6 punti taħt il-United. Biss mill-logħob li rajt ma tistax tgħid illi minn dawn is-600 wieħed jista' jgħid li aħjar mill-ieħor għax anke l-West Ham li issa daħlu minn għalih qegħdin issa fir-raba' post ukoll żgur mhux se jqalgħu xebat minn ħadd taħt ċirkostanzi normali. Issa, kif għadna, bażikament għandna mini league ta' 600 biex jieħdu 3 postijiet. Nisperaw li Chelsea jkunu magħhom. Mela, naqbel ma laqa Richard, ovvjament hija ħasra li din logħba m'għadix rivali kbar biex jiġġieldu għareb tal-kampjonat. Kif qal tajjeb, ovvjament tista' tgħid hemm il-Leicester, il-West Ham, l-Leicester Chelsea, il-Liverpool, l-Everton. Bażikament tista' tgħid li l-ġlied ovvjament għadha miftuħa għax kull hemm punti pereżempju distak bejn United u Chelsea xi 6 minn għalija, kif ukoll fuq il-Leicester. Il-West Ham xi ġiex punti fuq il-Chelsea u il-Liverpool 3 punti taħt il-Chelsea. L-Everton ovvjament għandhom logħba nieqsa jistgħu jerbħu u jiġu daqs il-Chelsea. U l-Aston Villa wkoll għandhom ġiex logħbiet nieqsin li jiġu minn għalija xi 42 point xi ħaġa. Bażikament għadu close u naħseb ħadd tkun importanti ħafna għaż-żewġ timijiet, naħseb kważi iktar importanti ħadd tkun għaċ-Chelsea anyway milli għall-United għax hemm naqra gap u qegħdin viċin tagħhom, però it-tnejn ovvjament si aħna għal naqra tama tal-lig li naraħ impossibbli wkoll ħadd tkun ġlieda interessanti ġifieri. Mela, grazzi il-Richard u l-Andrea lissa, l-ewwel parti tal-programm tispiċċa hawnhekk ibqgħu magħna il għaliex id-dibattitu jkompli wara dan il-blokk qasir ta' riklami li ser ikollna. Beauty Wisdom tal-Fgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Nofru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Ilab u irbaħ fil-kompetizzjoni organizzata mill-programm l-Intervista. Id-domanda li serin insaqsukom din il-ġimgħa hija kif taħsbu li ser tispiċċa l-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej bejn Chelsea u Manchester United. Ħalli t-tweġiba tiegħek fis-sezzjoni tal-kummenti li hawn taħt dan il-video u jekk taqta' r-riżultat inti tiġi biċ-ċans li tirbaħ ċappetta ġentilment offruta lilna minn Lily's Health and Beauty. Merħba lura għat-tielet parti tal-programm l-Intervista flimkien miegħi Antonello Abela ma' Richard Micallef partitaru ta' Chelsea u ma' Andrej Xiberras partitaru ta' Manchester United. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna nħeġġukom biex tkomplu tużaw is-servizzi u l-prodotti li qegħdin joffru huma ila li indirettament ukoll intom tkunu qegħdin tgħinu lil dan il-programm.
Andre, nibda b'domanda għalik din id-darba minkejja l-fatt li għandkom l-aqwa attak tal-kampjonat bi 53 gowl. United sissa ma tkomx rekord tajjeb fil-konfronti diretti fejn din is-sena ma tkom ma skurjajtu ebda gowl kontra l-Manchester City, kontra l-Liverpool u kontra l-istess Chelsea fil-waqt li jekk noddu kol it-total tal-lobit kontra Leicester u Tottenham, skurjajtu gowl wieħed biss. Umbat ovvjament ma l-Everton ġejtu 3-3 biss xorta waħda ma rbaħtux. X'taħseb li raġuni għala Manchester United qed ibatu f'dawn it-tip ta' lobit? Le, tajjeb qed tajt. Infatti ġejna draw mas-City ma' Chelsea mal-Liverpool u mal-Leicester. Erbaħna darba l-Everton u ġejna draw lejn l-aħħar kif taf inti. Ġobunna draw fl-aħħar 3-3 u mal-West Ham erbaħna wkoll. Tista' tajt ma' top. Imbagħad lajna damdi ma' Spurs. Lajna 6, mbagħad ovvjament lifna kontra xejra tal-lob mal-Arsenal. Kif qed inti kienu ħafna goalless draw speċjalment mal-Liverpool, ma' Chelsea, ma' City li narana li bdejna nibżgħu iktar ir-riżultat. Li nista' ngħid ukoll ifhimni l-luck tgħin ukoll kontra s-City ma nasibx li konna ħażin. Infatti wara l-umiljazzjoni li lajna konna mal-Leipzig, bażikament ħriġna pożittiv minn dik il-logħba. Ovvjament kien joqgħod il-gowl biss. Mal-Liverpool l-istess kellna xi chances, ma' Chelsea ukoll kienet logħba tajba, però naħseb iktar qed inkunu kawti jien hekk narhom. Bħala formation xi kultant ma jinżlux dik id-determinazzjoni li forsi qed jinżlu ma' ċertu timijiet oħra. Jista' jkun ukoll il-fattur li l-opponent ħanħu mis-City żommu ħafna possess tal-ballun ma jtuk ċans. Il-Liverpool meta labna kontrihom kienu ħafna ħjar millum. Ovvjament taf kif huma jagħmlu pressure bil-fullbacks u dejjem ġejjin. Kif ukoll Chelsea ukoll huwa tim li żomm il-possess u għandu midfield b'saħħtu. Richard, Chelsea min-naħa l-oħra ġejjin għand il-logħba fuq strixxa pożittiva ta' 7 logħbiet mhux magħluba. Kemm temmen li din l-istrixxa tista' tkompli titwal? Jiena jekk hawn partita li tista' tilgħab il-flus fuq li se tispiċċa draw fl-opinjoni tiegħi dik. Inti semmejt ir-rekord tal-United kontra il-kbar dis-sena. Il-United la rebħu u laqqas skurjaw goals. M'għandix il-statistika ta' Chelsea, ma żgur li mit-timiet il-kbar marbaħna l-ħadd. Jiena il-partita nara vera ta' draw li jkun vantaġġ li jkun riżultat li favorixxi l-United. Andrej sewwa qal li l-United jifilħu telfa. Chelsea żgur telfa jkun riżultat ħażin ħafna. Kif għadlek ma tantx għandna rekord tajjeb kontra t-timiet il-kbar dis-sena. Il-vantaġġ li inti home ormai ma tantx narah li se jeffettwa. Għal-laqqas nisperaw li forsi jekk se niġu draw ma niġux draw xejn kemm għax kienet partita li traqtek, ma nafx taqbilx miegħi Andrej. Fl-ewwel round. Forsi għal-laqqas jekk se niġu draw 3-3 u jkun hemm daqsxejn neċitabil. Il-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej ser tkun immexxija minn Stuart Atwell. Min-naħa l-oħra l-uffiċjal magħżul biex ikun inkarigat mill-VAR huwa Chris Kavanagh. X'taħsbu? Huma l-uffiċjali ideali għal konfront bħal dan jew preferejtu forsi xi uffiċjal ieħor? Naf li fl-Ingilterra hemm naqra ta' kontroversja fejn jidħlu refereeing u VAR. Xtaqt nisma' wkoll minn għandkom sew fuq dawn l-għażliet li jagħmlu l-Premier League għall-logħba tal-ħadd kif ukoll hekk tridu forsi żidu xi kummenti addizzjonali. Naqra ma il-livell tar-refereeing ma dis-sena ma nafx jew qed jieħdu grok qabel ma joħorġu ma nafx qed jiġri. U iktar jekk ir-referi qed jieħu grok għall-VAR qed jieħu 6. Bejn wieħed u ieħor m'hemmx differenza. Jiena ngħidlek il-pura verità forsi daqsxejn kbar fi żmien minnkom minn tradizzjoni ta' support Ingliża kif jgħidu get on with the game. Jiena m'għandix iffissat fuq id-deċiżjonijiet tar-referees, li hemm Stuart Atwell,
Jiena l-awar u laqqas u aħjar. Kif għan nirrepeti, il-standard ta' referring l-Ingilterra huwa dak li hu. Nduna kemm niżel l-standard li rari jissemmew referees, jekk jissemmi laqwa referees fid-dinja, ma naħsibx li da żmien semmi wieħed mill-Premier League. Da żmien saru jisom ma nafx il-referees Ingliżi, nerġa' ngħidlek ma ċertu deċiżjonijiet kważi qisha lotterija. Ma nafx Andrej jaqbilx miegħi imma naraħ era tbaxxa jiena l-standard ta' refereeing fl-Ingilterra. Mela, Len, naqbel perfettament ma' Richard, sfortunatament, apparti hekk il-konfużjoni tal-VAR hija dilemma u kien hemm ħafna deċiżjonijiet li ħanuża l-kelma kienu naqbla sens u fis-sens li effettwa ħafna partiti. Kien hemm ukoll l-standard of refereeing mhux qed jgħin sija mal-VAR. Allura kollox ma kollox. Ifhimni, ir-referi dak li hu bla kif qal Richard huwa livell normali average, tifhem? L-importanti huwa l-użu tal-VAR. Jien naħseb il-VAR qiegħda too much fuq ħafna okkażjonijiet, jien naħseb li għandha tkun iffokata fuq il-main criteria bħal pereżempju xi tkeċċija u forsi naf xi eventwal ta' handsball dawn l-affarijiet, però qed nara li għal kull ħaġa hemm il-VAR għal kull issa dar idu niftakru li din hija logħba ta' human game u mhijiex computer game u dik hija s-sabiħ tagħha. Mela, niġu għall-aħħar domanda. Nixtieq nieħu l-previżjoni tagħkom fuq kif taħsbu se tispiċċa din il-logħba fi kliem ieħor ir-riżultat eżatt u jekk forsi għandkom xi kummenti finali u addizzjonali fuq l-isfida tal-ħadd li ġej. Nibda bik Andrej. Sfida interessanti, naħseb iċ-Chelsea tista' tgħid li għaddejjem minn forma ta' difiża tajba għalla volja għandhom il-Thiago Silva Nies li naraħ huwa fundamentali. Però il-United min-naħa l-oħra jisna rġajna badna neskurjaw. Ifhimni naħseb li draw tispiċċa u naħseb xi 2-2. Jiena bejgħu ġaben ta' previżjoni. Hija partita li kif jgħidu bl-Ingliż has draw written all over it. Biss b'dawn il-kondizzjonijiet li qed jilagħbu tal-ground il-vojt. Jekk iċ-Chelsea jirfu 5-0 jew il-United jirfu 5-0 m'għandekx biex tiskanta. Biss jekk inti tara naqra kif semma Andrej il-rekord tat-timijiet kontra xulxin fis-sena l-iskontru dirett. Plus il-rekord mat-timijiet tal-naħa li qegħdin in-naħa għolja tal-klassifika, ebda wieħed mit-timijiet m'għandu xi rekord tajjeb ħafna u kif għadlek, raġuni bl-Ingliż it has draw written all over it. Nisperaw li għal qasbak tiġi xejn 2-2 jew 3-3 għal qasbuna xejn tagħmel. Jiena ħankun onest, qed nara tim illi għaddej minn forma tajba, tim ieħor illi għandu ħabta jiskurja. Diffiċli nagħmel previżjoni, però l-istent qed jgħid li 2-1 għall-Chelsea. Issa naraw se jiġri appuntu nhar il-ħadd, infakrukom ukoll illi tistgħu tiġbu x'taħsbu intom fuq kif taħseb se tispiċċa l-logħba fil-kompetizzjoni illi għandna fuq dan il-programm. Grazzi l-Andrej Richard tal-li aċċettajtu li tattendu għal produzzjoni tal-lejla, kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom tal-Fgura, l-aħjar prodotti u trattamenti ta' żbuħija, noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika, kif ukoll l-Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty għall Facebook fuq iżjed informazzjoni. Avviż importanti fuq il-ġimgħa d-dieħla. Minħabba li il-ħamis 4 ta' Marzu ser ikun hemm il-logħba Parma Inter, l-intervista eċċezzjonalment ser tixxandar il-programm l-intervista tal-ġimgħa d-dieħla nhar l-4 3 ta' Marzu fl-istess ħin fit-8. Għal daqstant
Il-programm l-intervista se jsir l-4-3 ta' Marzu biex il-ħamis 4 ta' Marzu nagħtu spazju lil kontenut kollu li għandu x'jaqsam ma' l-sfida li it-tim ta' Antonio Conte irid jilgħab fl-istadju Ennio Tardini u li bħassu titilgħu fuq in-netwerk kollu tagħna sew fuq Facebook kif ukoll fuq YouTube. Il-ġimgħa d-dieħla ser ikollna l-ewwel programm dedikat lil motorsport fej ser niddiskutu il-kampjonat tal-Formula 2 li ser jibda ġewwa l-Baħrejn fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Marzu appuntu. Infakkurkom ukoll finalment biex issegwu l-kontenut kollu li qegħdin noffru fuq il-medja soċjali ta' Antonello Sports Blog, il-links kollha sisibuhom fis-sigla finali. Antonello Bella jsemmilkom u jiltaqa' magħkom bil-programm l-intervista ovvjament nhar l-4 3 ta' Marzu fi-8. Sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħit u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għall aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal insiet informazzjoni.